Nilqgħukom għall-ewwel diskussjoni li għandna llum fejn kulħadd jaf sfortunatament il-vizzju tal-logħob saret realtà. U llum propju miegħi għandi mistieden mill- Responsible Gaming Foundation għandi lil Kane Said li huwa uffiċjal eżekuttiv għall-promozzjonijiet. Nilqek magħna. Kif inti l-odwa tajba? L-odwa tajba lilek Antonella u grazzi tal-li rġajt il-qajtni hawnhekk u l-odwa tajba lit-telespettaturi kollha li qegħdin iseguna. Bħala fondazzjoni li issa ilkom mhux ħażin mhux vera l-ħidma tagħkom, però forsi nibdew daqsxejn kif qegħdin tilqgħu din l-isfida aktar ma jgħaddi żmien, nisimgħu ħafna kif fuq it-televiżjoni affarijiet li pereżempju tiltaqgħu ma nistax magħhom li qegħdin jinkwetaw forsi tfal tagħhom jew xi ħadd fil-familja. Kif qegħdin titrattaw din l-isfida? Mela, biex nibda Antonella nixtieq nagħmel daqsxejn referenza għal statistika maħruġa mill-Malta Gaming Authority għas-sena 2015 fejn din l-istatistika iddeskrivjiet il-popolazzjoni bħala daqsxejn ta' 1% sa 2% ta' dawk li jilagħbu ibatu mill-vizzju tal-logħob. Issa aħna bħala Fondazzjoni għall-Logħob Responsabbli nidħlu f'dak ix-xenarju. Għandna popolazzjoni li fl-2015 labet mal-125 miljun euro, medja ta' 45 sena min jilab u għanna kif jgħidlek bej wieħed u ieħor bej 1% u 2%. L-aktar li jilagħbu il-logħob tal-Lotterija Nazzjonali. Issa biex nerġa' nirrepeti aħna nitlu f'dak ix-xenarju nippruvaw bil-ħidma tagħna insaħħu l-għarfien permezz ta' kampanji edukattivi, naħdmu aktar fuq riċerka, Antonella. Noffru alternattiva għall-logħob fis-soċjetà u nkunu ta' spalla għal min ibati mill-vizzju tal-logħob. F'dik li ngħidulu problem gambling bl-Ingliżi u inkella gambling addiction. Bħala etajiet, jiġifieri mill-esperjenzi, kif huma jiġifieri qed ikunu ta' età iktar żagħżugħa għal dawk li forsi età aktar avvanzata. Ara, l-età medja skont l-aħħar statistika kif diġà qed hija ta' 45 sena il fuq li jilagħbu l-logħob bi-ħlas. Għandek 54% li jilagħbu l-logħob bi-ħlas u għandek 46% li jilagħbu l-logħob mingħajr ħlas. Mit-telefonat li nirċievu il-call center tagħna 1777 l-etajiet ivarjaw. Il-persuni ivarjaw minn dawk li jibatu mill-vizzju u sfortunatament dawk il-qraba, dawk il-persuni viċin ta' min ibati. Ovvjament meta għandek din is-sitwazzjoni, ġifieri għandek il-vizzju tal-logħob, ġifieri il-persuni li biex jaqgħu għal dan il-vizzju ħad tkun jew xi ħaġa li daħlet fihom minn età żgħira jew they get bored, like ma jafux se jaqbdu jagħmlu, jew ikunu għaddejjin minn xi nkwiet ieħor familjarju, ġifieri bħalma għandek vizzji oħra bħal xorb, bħal droga, bħal jista' jkun illi ikun hemm din il-problema se tkun marbuta anke mal-użura. Ġifieri għax inti dejjem trid il-flus biex inti tibqa' dej. U dejjem ovvjament il-pjaga, jekk insejħilha jien, dejjem se tibqa' tikber. Ekku, jiena nara il-vizzju tal-logħob huwa vizzju li m'għandux perkussjonijiet fiżiċi bħall-alkohol jew bħad-droga. Jiġifieri aktar diffiċli biex issib għajnuna, aktar diffiċli biex issib is-serħan minn dak il-vizzju. Il-problemi ivarjaw. Il-problemi ivarjaw minn dawk soċjali, inti ma tkunx tista' tkompli bil-ħajja tiegħek fir-relazzjoni tiegħek mal-ħbieb tiegħek, ix-xogħol tiegħek,
Ara, hemm differenza bejn il-problem gambling li għandek inti qed tilab imma dik l-attività qed toħloqlok problema fil-ħajja soċjali tiegħek u hemm ukoll il-gambling addiction, il-vizzju tal-lob. Li ngħidu wkoll pathological gambling li inti tkun filgħodu tilab u irqad filgħaxija taħseb fil-lob biex tilab għall-għada. Il-problemi varjaw kif jgħidlek soċjali, emozjonali, psikoloġiċi li sfortunatament persuni jaqgħu f'depressjoni. Ekku, persuni jaqgħu f'depressjoni u ikun hemm każijiet ukoll fejn ikonna każijiet ta' suwiċidju sfortunatament. Finanzjari kif qed inti il-bank ma jħallihomx jisselfu minn fuq l-idejn jitlu fi problemi soċjali oħrajn bħal l-użura. Aħna mill-call center tagħna 1777 naraw ħafna problemi li jvarjaw sfortunatament. Eżatt, x'qed ninsaqsik dwar fuq Facebook għaddim bħalissa b'kampanja li anke qed iżuru l-iskejjel primari fis-sens. Allura hawnhekk qegħdin torru għal età iktar minn kmieni bikri ħajr biex mal-ewwel ħatejdulhom inkultant taqbadni kurzita dwar imma vizzju minn fejn jibda x'min x'imkien ikun beda, ġifieri jibda minn forsi qed nilagħbu logħba u tisfida mbagħad wara nsemmuha ħafna din wara ċertu żmien meta jdaħlek filgħu dejjem itikil x-xewqa li ħatirbaħ. U qatt ma tirbaħ, ġifieri tibqa' dejjem tilab imbagħad ilek titħallas issa biex tilab, ġifieri nibdew għaddejjin imbagħad. U nitilfu l-kontroll, ġiex qed tagħmlu fl-iskejjel. Antonin, allura fl-2015 konna ngħaddejna l-kampanja edukattiva tagħna, konna morna fl-iskola tal-Isla. Naħdmu flimkien mal-Ministeru tax-Xogħol u l-Edukazzjoni biex kif qed tajjeb inti nżuru dawn l-iskejjel il-fourth year primary students biex nippruvaw permezz ta' eżerċizzji u permezz tal-maskott tagħna wkoll nibdew nibnu daqsxejn dan ix-xenarju, nuru daqsxejn dan ix-xenarju li tfal ta' età tenera. Iva, hija kampanja interessanti ħafna, naraw ħafna feedback tiskanta mit-tfal. X'saqsuk komek, jiġifieri meta tmorru fis-sens kollha mistoqsijiet li il-mistoqsijiet varjaw, imma tiskanta kemm it-tfal jieħdu interess. Tiskanta kemm it-tfal jieħdu interess. U aħna fis-sfond ta' dan l-interess nippruvaw inwasslu l-messaġġ tagħna. Kemm importanti hawnhekk illi jekk bħalissa qed iseguna nies illi jafu illi hemm xi ħadd illi għandu din il-problema, x'hija problema, ġifieri qabel ma jammettu li jgħidu eħe jien għandu problema, inħobb nilab il-flus, inħobb. Ġifieri qabel ma l-persuni hawnhekk hawn bżonn għajnuna psikoloġika minna ħatakom. Ovvjament meta jkellmukom b'mod konfidenzjali li tistgħu tirrakkomandawhom ukoll biex jitkellmu ma' persuni professjonali f'dan il-qasam biex jaraw kif jistgħu issa bil-mod il-mod itaffu minn din il-problem. Ġifieri ġieli semmejn anke dawk il-formuli li jintlew biex jekk imorru ma jaċċettawhom. Ġifieri hemmhekk meta tasal hemmhekk inti mela għandek bidu ġdid, ġifieri tħossok free issa, mhux hemm xi ħaġa li qed torbtok. Ekku, hemm żewġ servizzi oħrajn li noffru bħala fondazzjoni huwa il-call center kif diġà għedtlek il-1777 fuq dan il-helpline li huwa servizz anonimu free of charge huwa l-ewwel servizz ta' għajnuna lil min ibati bil-vizzju. Ara, jiena dejjem ngħid li l-ewwel pass huwa li tinduna li inti għandek problema. L-ewwel pass u l-ikbar pass. Inħeġġeġ li l-kull min ibati mill-problema tal-vizzju tal-lob u nħeġġeġ ukoll lil dawk il-qrabat li jkunu viċin dawn il-persuni, jista' jkunu anke ħbieb. Iva, nirċievu ħafna telefonati kif qedtlek.
Isna aħna nkunu dawk il-middle persons bejn dawn il-persuni li batum il-vizzju lajnuna. Nadduhom mal-MGA, nadduhom ukoll mal-Caritas, Appoġġ, il-Millennium Chapel, l-huma u s-servizz tal-laqda tal-Gamblers Anonymous, ukoll li joffru għajnuna lil dawn il-persuni. Servizzi uħor li noffru barra il-call center u għanna iċ-chatline ukoll anonima fuq www.rgf.org.mt. Barra minn dak is-servizz għandna servizz ta' self-bearing kif qed tajjeb inti wkoll jiġu u nimlew magħhom applikazzjoni biex ma jkunux jistgħu jidħlu f'ċertu ħanut tal-lob f'ċertu kazino. Sissa hija huwa servizz tal-land-based. Xiġifieri land-based dawn il-każino sorħin qed tal-lob li nsibu fis-soċjetà magħna. Qed nippruvaw ukoll naħdmu fuq non-remote gaming, jiġifieri dawn l-online gaming websites ukoll. Xi ħaġa li meta persuni jien ninsa b'ċerta li palissa hawn min qed isegwina u għaddej minn din il-problema. Però il-problema tista' ittaffi billi il-mod ta' kif ħajjersqu lejn dawn il-persuni li għaddejjin minn din il-problema mhijiex xi ħaġa faċli, jiġifieri huma jkunu jixtiequ, imma ovvjament ittihom dik l-eċitament għal ftit u rġajna bil-problema. Ġifieri issa sakemm qed jammetti li jew tammetti x'da bħalhemm min saqem l-irġiel illi għalminu jgħidu ok, x-forsi jisubod biex jgħidu, ħanamela għalija li għettamela vera li kukwa imma għettamela l-familja tijak, għax l-familja tijak għet s-sofri u koġ, ġifiri, il-tqajna jiġu fuqna ħna, li jgħidu na għandi raġel jilabom, ġifiri, l-inkam li jitħol joħroċ ma l-ewel għallob, imbat se jiġi mibqax flus għal-familja biex jilbsu, biex jixtru l-medicini, biex jħalsu d-dar, biex jħalsu servizzi, ġifiri, naf ħlas ta' telefon, whatever, u jisbicċaw mbat għal-marru għant il-familjari taħħom biex jgħinu għom, imma ma jgħinu għomx bil-flus għandhom jgħinu għom billi jgħdu għom għant nis professjonali, anki jiddiskutu għax. Jekk inti ħatmur b'ċertu superiorità jgħidlu qed tara iktar ħadd igrava, ġifieri il-mod ta' kif iridu jitkellmu, iridu jifhmuhom, jgħinuhom, jissapportjawhom. Ekku Antonella, sfortunatament hija pjaga soċjali kif qed tgħid inti. Narfu li aħna li hija pjaga narfu r-responsabilità tagħna wkoll qegħdin nippruvaw nilqaw mill-leta tenera permezz tal-kampanja edukattiva għal dan il-fatt ukoll. Nixtieq ukoll nagħmel referenza għal dak li lan tagħna f'din il-kampanja edukattiva li t-tfal tagħna jibdew jindunaw x'inhi il-kunċett ta' digital citizenship illum il-ġurnata, il-kunċett ta' responsible gaming, il-differenza bejn il-vizzji differenti li għandna madwarna u kif inti x'inhu mad-drittijiet l-obbligi tiegħek illum il-ġurnata fid-dinja online, illum il-ġurnata t-teknoloġija avvanzat ħafna, illum b'sempliċi mobile tkun tista' tilab, illum b'sempliċi website. Qed prone il-ħin kollu għat-tentazzjonijiet u l-inkwiet huwa li meta kibda minn meta inti żgħir. Jien qatt ma ninsiha, aħna dal-programm nitkellmu illi niftakar xi ħadd qal jien minn meta kont tifel nagħmlu l-imħatri fuq kollox. Jiġri anke mħatri li pereżempju jekk hemm il-pasti u jagħmlu mħatra fuq l-ewwel dubbina li ħadd iġi fuq il-pasta. Jiġri kienu dejjem jibdew sal-bidu tagħmilha bċajta, mbagħad jistgħu jibdew jidħlu l-flus jew pereżempju isma' mela ħajkun għal xi ħaġa, imma mhux għall-flus, meta jidħlu l-flus u nieħu pjaċir meta darba biex ngħin xi ħadd thank you flokma rigalila tajt xi tal-flus li t-tifel tagħha. Qalli what can I buy with this? Jiġri il-flus qas kien jaf x'ista ġiri kemm iridu noqogħdu attenti minn meta nkunu żgħar. Jiena nirringrazzja kejn nisperaw illi issa ġej il-miliet u l-festi u l-ewwel tas-sena u noħorġu nieħdu pjaċir inkunu responsabbli mhux fil-lobbies
F'kollox fis-sewqan nkunu attenti fix-xorb, kollox, jiġifieri jekk ħadd ixrob issuqx u tafa di mbagħad wara it's too late, ma tistax tmur lura. Jiena nirringrazzjak il-komplament tal-jum tajjeb suġġett illi ma tispiċċat u ġveri tajt fuq. Mela, intant magħkom il-telespettaturi wasal il-moment għandna ftit reklami, imbagħad se ngħaddu bħal dejjem biex naraw il-faċċati l-ewwel paġni tal-ġurnali llum x'qegħdin jgħidu b'għaw magħna.